Mela, l-ammont fis-sena huwa 4 miljuni u nofs bej wieħed u ieħor. Nistennew forsi iktar bl-andament turistiku daqshekk sejjer tajjeb. Dawn huma fondi li mhux se jmorru f'taxxi tal-gvern huma ring-fenced jitmexxew minn bord fejn hemm rappreżentanza tal-gvern u tal-privat biex imorru għal proġetti partikolari. Proġetti mhux biex jissostitwixxu proġetti oħra li qed jagħmel il-gvern, però biex jikkumplementawhom. U l-proġetti se jitgawdew mit-turisti, se jitgawdew mill-pubbliku in ġenerali u huma ntiżi biex itejbu il-prodott u l-offerta turistika tagħna. U għaliex kienet magħżula d-data tal-20 ta' Ġunju? Mela, aħna bdejna dan it-traġitt mal-Assoċjazzjoni tal-Ikondira u Ristoranti, rajna dak li ġara illum filgħodu għaliex aħna bdejna l-ordni tal-qorti, morna għand l-MHRA u għadna l-iktar data li tagħti ċertezza u l-inqas ibagħti l-operatur turistiku li jrid jiġbora mit-turisti. Uħriġna b'din id-data tal-20 ta' Ġunju li hija data li qbilna li tagħti ċertezza u minn hemm il-quddiem ħanħarsu biex nagħmlu iktar ġid fil-pajjiżna nagħmlu iktar proġetti ta' fejda għal kulħadd.